Il-maġistrati jinfarruġa issa lil wieħed mix-xhieda fil-qtil tal-Assana Cissé biex jixhed sew u jgħid il-verità. Dan wara li fix-xhieda tiegħu injora lil kuġinuh Francesco Fenech u tkellem biss fuq l-akkużat ieħor Lorin Scicluna. Ixhed sew għax se nitfek isfel, għallu f'mument minnhom il-maġistrat fit-twissija li se jżommu arrestat. Ix-xhud beda jirrakkonta kif iltaqa' l-ewwel darba ma' Lorin meta waqfitilhom il-karozza ħdejn il-garaxx tiegħu u nibtet ħbiberja bejniethom meta skoprew li għandhom delizzju komuni dik li jħobbu l-armi u l-isparar. Għal ukoll kif innota li Lorin kien jgħaddi kummenti razzisti fir-rigward tal-barranin u li kien semmielu li jrid jespandi l-kanna tal-pistola biex xut jgħid li wissieħ li se jweġġaqu u ta' madwaru. Waqt li jakkuża lil Lorin bħala razzist u anke nazzist u spiċċa f'konfrontazzjoni mal-avukat Franco De Bono li qed jidher għal Lorin Scicluna. Irrakkonta wkoll li Lorin qallu li kien qed jixrob tlaħħlaħ ftit bix-xorb u kien hawn li naħħa number plates tal-karozza qabad l-arma u mar ħalfar fejn spara tiri fuq xi persuni u baqa' sejjer. Sadattant waqt li kienet jixed uffiċjal tal-Pulizija, Lorin Scicluna stema jibki fl-isbarra filwaqt li Francesco Fenech der ħares b'mod passiv. Il-każ ikompli fis-16 ta' Lulju li ġej.